Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu nimħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun tbagħkom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Ġużi Xwiereb. Illum il-Knisja Eżies tagħmel il-festa għażiża tal-eżaltazzjoni tas-salib. Il-kelma eżaltazzjoni tfisser il-glorja tas-salib. Għal dawk li jemnu is-salib m'għadux bluwa, imma huwa sinjal ta' barka, sinjal ta' salvazzjoni. Jew għalhekk aħna wkoll quddiem dan is-salib fejn Kristu urina l-kobor ta' imħabtu, imbaxxu rasna, nitolbu maħfra għan-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja għal talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti ried li jibnek il-waħdini jieħu il-mewt tas-salib biex jisalva lil-bnedmin. Għamel li kif għarrafna l-misteru tiegħu fuq l-art, hekk jistħoq ilna niksbu fis-sema il-frott tal-fidwa. Li tagħna Ibnek Ġesu Kristu Siedna, li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien refgħu il-kamp u telku miħdejn il-Muntanja Ħor mat-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu iddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma, aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bat srif velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu mar għand Mosè u qalulu, bnibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob il-mulej ħajwarrab is-sriep minn fostna. U Mosè mar jitlob għal poplu. U l-mulej kellem il-Mosè u qallu, għamil serb tal-bronz velenus warbulaħ bħal stendard u kull min jingidem ħares leħ ifeq u jgħix. U Mosè għamil serb tal-bronz warbulaħ bħal stendard u ġara li kull min kien jikdmu s-serb kien ħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifeq u jgħix. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorja ngħidu flimkien, tinsewx l-emejja l-kbar ta' Alla. Poplu tiegħi, għatu widen għal-liġi tiegħi, iftħu widnejkom għal-klim fommi, niftaħ fommi biex inxandar klim l-erf, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija mill-kedem flimkien, tinsewx l-emejja l-kbar ta' Alla. Kienu jfittxuh meta kien jekridhom, kienu jindmu u jfittxu l-Alla bil-ħerqa.
kienu jiftakru li Alla l-blata tagħhom, Alla l-oli il-feddej tagħhom. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla, imma kienu jkarku bih bi kliemhom, kienu jikdbulu bil-sienhom, għax qalbhom ma kienx sewwa miegħu, ma kienux fidili mal-patt tiegħu. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Iżda hu kien iħenn u jaħfirlhom il-ħtija, ma kienx jasal biex jakridhom. Ħafna drabi kien iżomm il-korla, ma kienx jixel kiltu kollha. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Filippin. Ġesu Kristu li kellu n-natura ta' Alla ma qagħadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa n-natura ta' il-sejr. Sar jiġbaħ lill-bnedmejn u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla għollih sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art il-ħlejjaq kollha jinżlu għall-kubtejhom u kull ilsien jistqar Ġesu Kristu hu l-mulej għall-glorja ta' Alla il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Nadurawk Kristu imberkuk għax b'salibek fdejt lid-dinja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: ħadd ma tela' is-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħab lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Xi tfisser għalina din il-festa tal-lum? Kif inħarsu lejja? Propju xi 15 ilu, mhijiex esperjenza ta' darba, imma ġiet persuna hawnhekk u qalt li, persuna adulta, qalt li fader illum il-birthday tiegħi. Qed li iva, qed nawguralek, qalt li imma 10 snin għandi ta'. Kienet persuna li għandha fuq xi 60-70 sena. Qalt li għax bħallum 10 snin kelli disgrazzja għaw inċident ikraħ, qalt li u grazzi għal-mulej u t-tobba salvawni. Qalt li jien nqisni li għat għandi 10 snin, qalt li jien suppost ilni mejjet 10 snin, qalt li din hija d-data ta' twelid ġdid tiegħi. Is-salm araw din il-persuna baqgħet tiftakar dak min xi xaddiet xi tfisser titwilet mill-ġdid. Is-salm responsorjali, jekk tiftakru ftit ċedna,
huwa stedina propju għal dan. Xedna, xirrispondejna? Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Illum hija l-festa fejn il-Knisja tistedinna biex ma ninsewx l-ikbar emil ta' Alla lejn il-bniedem, is-salvazzjoni. Għalhekk il-festa tal-lum hija msejħa l-eżaltazzjoni, il-glorja, ir-rebħa tas-salib, għaliex fejn qabel is-salib kien sempliċement turija ta' mewt, anzi kien ifisser l-ar mewt li bniedem qatt jista' jagħmel esperjenza fija. Għaliex tajjeb tkunu tafu li it-tislib tar-Rumani min kien jiġi mislub ma kienx jiġi mislub għaliex hu imut għaliex sempliċement laqqat is-swat jew samruh ma' salib. Imma kien imut bil-mod il-mod ġeli għaddew ġranet ta' agonija imdendlin fuq is-salib. Għaliex il-ġisem imdendel kien jibda jċedi bil-mod il-mod u dak li msallab jibda jifga bin-nuqqas ta' nifs. Araw xmew ta' krudila kienet. U b'dan il-mod Alla lili u lilek tana twelid ġdid. Imma urina xi ħaġa sabiħa. Urina li kif anke l-ara affarijiet jekk impoġġu fihom l-imħabba isalvawna. Għaliex fid-dinja eżies mhijiex il-mibeda, il-kastik, il-moħqrija, l-ajjat, il-ġlied li jsalva l-bniedem. Imma hija l-imħabba li terġa' twellet il-bniedem mill-ġdid, li l-bniedem tagħtih ħajja ġdida. Waraw Ġesu hawnhekk San Pawl fl-ittra l-Filippini li għadna kemm qrajna llum jurina kif u xi tfisser l-imħabba li salva. Biex jiena wient waqt li nħares lejn is-salib u mhux biss niftakar li l-ewwel sinjal li jien irċivejt f'ħajti kien is-sinjal tas-salib fuq moħħi fil-jum tal-Magħmudija. Is-salib għalija u għalik huwa d-DNA tagħna. Imma ma jfissirx li jien meħlus mid-batija le. Tinsewx l-emejjel ta' Alla, tinsiex li jiena u int mistednin li anke dawk il-weġat, anke dawk il-momenti ta' dbatija irrid indawwalhom batti ta' mħabba. Għax meta nagħmel dak, anke l-istess marda qiebsa tiegħi, anke l-istess dbatija tiġi sinjal ta' mħabba, sinjal ta' salvazzjoni. U San Pawl fl-ittra lill-Filippini jagħtina dawn il-verbi ta' kif Alla mill-għoli jitbaxxa. L-imħabba iġġalek titbaxxa. Imma għax tbaxxa ġie merfuħ, ġie glorifikat. Araw ftit. Ġesu Kristu li kellu natura ta' Alla u ħajibda din is-sensiela. Ma għax ifittex li hu Alla. Xejjen lilu nnifsu, arawh beda nieżel. U ħan natura tal-sir. Verb ieħor, sar jiġbaħ lill-bnedmin. Der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu u obda sal-mewt. 7 verbi li juru l-inżul ta' Kristu lejna.
ta' Alla lejna, ta' dak Alla għax iħobb il-bniedem jiċċekken u jinżel biex jgħix mal-bniedem u jażel li jmut l-ar mewta tal-bniedem. Imma mbagħad taraw il-frott ta' dan l-inżul ta' Kristu. Għalhekk Alla għollih u żejnu bl-isem li ju fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema u fl-art il-ħlejjaq kollha jinżlu għarkub tejjhom u kull il-sien jistqar Ġesu Kristu u il-mulej. Ek jena l-lum inħeġġiġkom meta tmorru d-dar. Jena ċert li kull wieħed u waħda minnkom għandu xi kurċifiss. Sibu ftit momenti u waqgħod titlob qudiemu. L-ewwel qabel kollox irringrazzja l-mulej tal-li bis-salib qed jurik kemm iħobbok. Imma jitolbu wkoll biex jagħtik il-qawwa ħalli jiena u int narfu niċċekknu u nitalmu xi tfisser tħobb għax hija biss l-imħabba li tagħtina ħajja ġdida. Ħuti eżjes, nerfgħu it-talb tagħna flimkien lejn il-Missier u nitolbu li niksbu s-salvazzjoni permezz tas-salib glorjuż tal-mulej u ngħidu flimkien salvana mulej bis-salib tiegħek, salvana mulej bis-salib tiegħek. Għall-insara biex juru fil-ħajja ta' kuljum il-fidi tagħhom fis-sinjal tas-salib li jirċivew fil-Magħmudija Nitolbu għal paċi fid-dinja l-aktar fl-art imqazza fejn Kristu kisbilna kull ħelsien meta xerred demmu fuq is-salib għalina l-koll. Nitolbu għal morda tagħna, għal dawk il-persuni li jduru bihom biex waqt li jħarsu lejn is-salib jarfu jaqdu id-batijiet tagħhom bimħabba biex hekk is-sofferenza d-batija tagħhom tkun ta' salvazzjoni għal kulħadd. Nitolbu għalina l-koll, aħna li aħna dixxipli tal-mulej li ġejna mistiedna biex nerfgħu is-salib tagħna u nimxu wara Ġesu. Ħalli nagħmlu dan fidi u bimħabba. Nitolbu taħt is-salib kien hemm wieqfa Ommu Marija li miegħu issieħbet fid-dbatija tiegħu. Għamel li aħna wkoll bl-għajnuna tal-Om tagħna Marija inkunu kapaċi nissieħbu fid-dbatija ta' ħutna u ngħinu lil xulxejn. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier ħanin, isma' it-talb ta' wliedek u watina l-koll l-erf tas-salib li fuq u ibnek Ġesu Kristu Sidna ried jifdi id-dinja u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Oh
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Naddafna mulej minn kull ħtija bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Bih neħħa id-dnubiet tad-dinja fuq is-salib ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfu qlubna il fuq. Nizzoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti rid li s-salvazzjoni tal-bniedem isseħħ fuq il-għowda tas-salib biex mnejn nibtet il-mewt toħroġ il-ħajja u l-għowda irrebbaħna minn fuq is-siġra jintrebaħ issa minn fuq il-għowda tas-salib. Bih infaq il-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħanin ifaħruk is-smewwiet, mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li jintennulek. Qaddis. Birek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċu tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu l-mulej biex aħna wkoll minn ħajjitna nagħmlu sinjal ta' imħabba. Dak is-salib tiegħu li salvana
ikun is-salib li jdawwal il-ħajja tagħna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna. Daħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Come per Cristo,
Il-mulej jgħid meta nintrefa l fuq mill-art jiena niġbed lill-bnedmin kollha lejja. Jew għodu f'mument fiskiet bħarsitna fuq is-salib, inħallu l-mulej Ġesu jiġbidna lejh. Nitolbu. Issa li tmajtna bl-iklajm qazza tiegħek fiċ-ċokontana nitolbuk mulej Ġesu Kristu biex kif bdejtna fis-salib tiegħek li fih hija l-ħajja tagħna, hekk ukoll twassalna fil-glorja tal-qawmien int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kejjew ngħidu dawn it-tliet Avamarijiet l-Omna Marija li jissieħbet fid-tbatija ta' Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Tissieħeb ukoll lutejn lill-morda tagħna. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.